patetika, patetika. Ek qalilna l-Viċi Kap tal-Partit Nazzjonalista Beppe Fenekadami. Dan għax għamilnilu mistoqsija leġittima wara li ddikjara li se jħarrek kumpaniji viċin il-Partit Laburista brabta mal-programm ta' ċittadinanza b'investiment. Dan biex jiġdu fil-każi ta' rikorsi li fetaħ kontra persuni li parteċipaw fil-programm tal-IIP. Il-mistoqsija li segwi kienet naturali. Li ħafna l-kumpaniji viċin ħafna tal-Partit Laburista illi huwa evidenti kienu l-persuni li kienu l-intermedjarji biex bijawlu biċ-ċittadinanza. Tal-Partit Nazzjonalist. Ħanħarku lil Ħarakom ukoll Francis Zamidime kan Fene. Le, bela. Mhux ħatħarakom. Għawat ħaġa moħra, da Francis Zamidime kan Fene. Għal jgħinuhom biex iġibu l-programm ta' ċittadinanza b'investiment. Ħaġa m'għandax taqsam xejn. Ma stess iddikjaraw li jgħinu l-persuni jġibu programm ta' ċittadinanza b'investiment. Patetika, iżjed. Beppe Fenekadami baqa jkun voċiferu kontra l-programm ta' ċittadinanza b'investiment. Staqsejni għaliex din l-attitudni kontra l-uniku programm approvat mill-Kummissjoni Ewropea. Tista' tini raġuni waħda għaliex il-Partit Nazzjonalista ħasejqa kontra dan il-programm u għaliex forsi u qed jilqa' l-iżvilupp li qed ikollna minn dan il-programm, l-iżvilupp ekonomiku. Mela, għamilt l-mistoqsija u ħanwieġbek. Hawnhekk Nikol dolodu maħniex qegħdin nitkellmu fuq il-programm taċ-ċittadinanza. Fuq kollox staqsejni jekk għandux fiduċja fir-regolatur li nħatar bejn iż-żewġ naħat tal-Kamra. Fiduċja fir-regolatur allura. Ħanwieġbek ħassan inti qabel il-mistoqsija. Semmi l-ismiet, għandek fiduċja fir-regolatur. Għamil, qed nagħmel mistoqsija. Fir-regolatur għalmen jekk m'għandekx fiduċja fl-uffiċċju tal-Prim Ministru, għandek fiduċja fir-regolatur. Meta qed nitkellmu fuq 100 persuna, mhux qed nitkellmu fuq wieħed. U fil-waqt li Beppe Fenekadami kienet jitkellem fuq min jgħix barra u jivvota Malta, intervjena raġel li kienet jisma'. Bħala Partit Nazzjonalista għextu 25 sena. L-aħħar elezzjoni jiena bniedem anzjan għandi 73 niġifieri naf l-elezzjonijiet kollha. Kif tajtu permessi nies jivvotaw ġol l-Italja meta dawk kienu mneqsin 4 sena minn Malta. Jiena ma nafx li ma kasi qed tajt naturalment ma nafx. ċittadini da wara 40 sena, ċittadin da. Jiena ma nafx li ma kasi qed tajt, ma nafx il-wiċċa pal-kastija. Ejja, mhux